tini qari għandi numri ta' versi li ħadthom il-Vanġelu mill-erba' Vanġeli dwar l-emozzjonijiet ta' Kristu. Kristu li ben etern talla sar bniedem u bħala bniedem esperjenza l-istess tip ta' emozzjonijiet illi nġarbu aħna. Mela, l-ewwel erba versi huma dwar il-kompassjoni jew il-ħnina li wera Ġesu. Mark kapitlu 8. F'dawk il-jiem, billi ġemgħa tan-nies kienet kbira wis u billi ma kellhom xejn x'jieklu, Ġesu sejjaħ id-dixxiepli lejh u qalilhom: għandi ħnina jew kompassjoni mill-ġemgħa tan-nies għax issa ilhom miegħi tliet ijiem u m'għandhom xejn x'jieklu. Matteo 14. U Ġesu ħareġ u ra ġemgħa kbira ta' nies u ġietu ħnina minnhom u fejja l-mart tagħhom. Ħnina mela quddiem it-tbatija il-mart tan-nies. Luqa kapitlu 7. Issa kif qorob lejn bib il-belt ara kien qiegħed jinġar wieħed mejjet. Iben waħdini tommu u hi kienet ukoll armla. U kien hemm ħafna nies mill-belt magħha u malli l-mulej ra kellu ħnina minnha. U għalila la tibkix. Marka kapitlu 6. U kif Ġesu ħareġ mid-dajsa ra ħafna nies u kellu ħnina minnhom għax kienu qishom ngħaġ mingħajr raj u beda jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Issa emozzjoni oħra dwar Ġesu jistaġeb. U kien hemm u hemm ma kienx jista' jagħmel ebda emil kbir għal dak li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom u staġeb minħabba n-nuqqas ta' twemmin tagħhom. Matteo 8. Wara li Ġesu fejja l-qaddej tal-ċenturjun u lieħor qallu ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt il-kelma u l-qaddej tiegħi. U meta sema dan Ġesu staġeb u lil dawk li kienu ġejjin waraħ għalilhom tassew ngħidilkom ma sibx fidi hija kbira li lanqas f'Iżrael. Imbagħad l-emozzjoni qawwija tar-rabja. Wara li ħares lejhom imgħaddab billi kien imweġġa mill-lebusija ta' qalbhom qal lir-raġel mitt idek u dak medda u jidu saret b'saħħitha bħall-oħra. Niket? Hawnhekk għandna il-mewt tal-Lazru, Ġesu mar imbagħad biex dejn il-familja, dejn Ħutu n-nisa Marija u Marta. Imbagħad ħin ġiet Marija fejn kien Ġesu u ratu inxteħtet friġleh u qaltlu mulejk kieku kont hawn, hija ma kienx imut. Mela meta Ġesu ra tibki u l-lut li ġew magħha jibku wkoll, tniet fl-ispirtu u kien imqanqal u qal: fejn qed tuħ? Qalulu mulej: ejja wara. U Ġesu beka. Imbagħad qalu l-lut: ara kemm kien iħobbu. Issa emozzjoni oħra qawwija ta' dwejja u niket. U ġew f'post fejn kien jismu Getsemani. U qal id-dixxiepli tiegħu: oqogħdu hawn waqt li jien nitlob. U ħamijaw il-Pietru, il-Ġakbu u l-Ġwanni. U beda jitbazza u jiddejja wis u qalilhom: ruħi i imdejqa wis għal-mewt. U qogħdu hawn u wisru. U l-aħħar waħda, il-ferħ. F'dak il-ħin feraħ Ġesu fl-Ispirtu u qal: niżih ħajr hom issir sit is-sema u l-art li ħbejt dawn il-ħwejjeġ mill-orrif u min-nies ta' den u għarrafthom li ċkejknin. Iva missier għaliex hekk oġbok. U Ġwanni kapitlu 15, Ġesu jitkellem jgħidilna: għattilkom dawn il-ħwejjeġ biex il-ferħ tiegħi jibqa' fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ejjen itolbu. Mulej Alla int li inti infinit u immutabbli, oġbok mulej tiġi u ssir wieħed bħalna, bniedem ta' dem u laħam tal-istess passjonijiet bħalna. Grazzi mulej tal-li oġbok iċċekkellilek in-nifsek
دقسك، مش يصير دك الأساس كبير اللي منتش البوت منا، اما حسيت الاستاس وجهات وباتيات لي نادو منه معنا، وبشك انت تكون تستاتوري حنينة وكمباسيوني معنا. نطلبك ملاي وقت اللي قادين نكونسدراو داون الهويش اللي تكون انت فرامنت لعلم تانا، بش من الكلمة تيك ملاي نتعلمو نعرفو احيا اللي ننفوسنا بش نقموك ونقدوك في الدنيا موت هيه بل ما عملتنا انتي. امين. الله خلقنا بيرسوني، صح؟ في الفلسفية في التيولوجيا الكلمة بيرسوني تريفيري على تلات أسبتي تالإزيستنسا تاعنا: الانتلت لابلتا اللي نحسبو، الريدة لابلتا اللي نعملو ديجيزيونيات، والآخر واحدة الإموزيونيات، الفات اللي احنا عنا سنتيمنتي اللي كاباتشي نخصو. طيب الله خلقنا فوق جبيه تياب، ولا الكم البرسوناليزاتيو يا وس للم من اللي نفهموه احنا نافو لي ولا لي يحسب عندو انتلت، نافو لي يا عندو الريدة تياو ويهو ديشيزيونيت كنت الريدة ترنا وطيبة تياو، وفي الاخر نت هو الله اللي يوري كومباسيوني اللي يوري ادب. الاسكريتورا تايدونا باش ما نكتوش للسبيرتو المقدس الله خلقنا فوق جبيه تياو، ودان الفات بس اللي فوست الاسبت الاخرى تالبرسوناليتا تانا الانتلت والريدة تانا، وكل الاسبت اموزيونالي اللي احنا كاباتش نحسو اللي احنا مهنس سمفليجمنت كمبيوتر اللي كاباتش يحسب طيب ويعمل كالكولاتيونيات، اما تانا لابلتا وكل اللي نرياجيشو قال داك اللي يكون اتيجري مادوارنا وحسبيت تانا ستاس ايفا الاموزيونيات وما طيبين ومش وجهت اللي احنا ننيوراهم واربوهم نشكلوهم بحالي كيكو ما يزيستوش. دا كينو الفلوسفي ستويتشي تال باسات اللي الديالي تال هاية تاخهم كين اللي انتي تجي بلا باسيوني تا شي دان certament موش الديال كريستيان الله منا كيف منا بنتلت بريدا وبو كل بموزيوني. pero ġara xi ħaġa mill-ħolqien law kif tafu l-waqgħa tal-bniedem fid-dnub, u d-dnub bħal f'kull aspett ieħor ta' ħajjitna affettwa wkoll l-emozzjonijiet tagħna. Tiftakru meta tkellimna fuq il-bniedem bħala ħaddiem u għadna Alla ħalaqna ħaddiem, mbagħad id-dnub ħarbat dal-aspett ta' ħajjitna. L-istess id-dnub ġab konfużjoni sħiħa fl-aspett emozzjonali ta' ħajjitna. بزيت نسمو الانكويت اللي يجي من هبا الجليت فوسط البنات مين الدوية اللي يجي من هبا التلف من هبا المارت من هبا الموت داون هما الاموزيونيات اللي هما ريالي من هبا الدباتية اللي جاب الدنوب ميو ما وكل الاموزيونيات انفوسهم يافو ينتوزاو خزين اماجناو يناف الاموزيوني قوية تال-رابية li jem bżonna kultant, imma kultant f-moment ta' rabja tispiċċa tajtu ta' għamela affarijiet li huma totalment ħżiena, totalment li jweġġaw lil-ħadd ieħor. Jew inkella l-Bibja titkellem ukoll fuq il-pjaċiri ta' dnub, il-pjaċiri Alla ta' omna, imma mbagħad inti tista' tfittex il-pjaċiri ta' dnub kif sfortunatament ħafna min-nies hemm barra jgħixu għal dawn it-tip ta' pjaċiri. Pero l-istwar ma tiqafx hemm. Bniet Alla ħalaqna emozzjonali. Id-dnub affettwa ħażin l-emozzjonijiet tagħna, imma mbagħad aħna bħala nsara nemmnu fil-fidwa ta' Kristu. Ġesu ġie biex jeħlisna f'kull aspett tal-umanità tagħna, inkluż fl-aspett emozzjonali tagħna. U bl-għajnuna tiegħu aħna kapaċi nirkupraw l-użu tajjeb tal-emozzjoni li jkun ta' ġid għalina stess għal-ħadd ieħor u għall-glorja ta' Alla. Fuq hekk irridu nitkellmu llum. X'inhuma dawn l-emozzjonijiet? Huma iktar faċli li
taf xinu huma, kulħadd jaf xinu huma l-emozzjonijiet, għax il-kol kemm aħna nesperjenza. U aktar diffiċli biex eżattament tagħti definizzjoni tagħhom. Imma huma itqan il fl-ispirtu tagħna. Li huwa reazzjoni għal dak li ġranna fil-passat jew li qed jiġrinna, issa jew anke għal affarijiet li qegħdin naħsbu li ħajġrunna għada, jekk għada għandi eżami minn flaxija, tibda tħoss dawk il-frifet ġol istonku tiegħek. Iva, huwa alla għamilna kapaċi nitqanqlu. Għamilt lista hawnhekk bħalma huma ferħ u pjaċir u gost u għena u sodisfazzjon u eċitament li taqblu minn miegħi dawn huma kollha affarijiet sbieħ. Imma mbagħad hemm ukoll id-dwejja, id-dispjaċir, id-depressjoni, meta tkun imxebba jew bored, in-niket, speċjalment meta jmut xi ħadd dawn huma issa koroħ. Imbagħad hemm ir-rabja, ir-rabja, il-qrusa dik is-sense of resentment li tibqa' iżżomm ġo qalbek kontra xi ħadd, il-qrusa, is-sens taħtija u mistħija meta tagħmel xi ħaġa ħażina. U fl-aħħar nett hemm ħafna oħrajn imma s-sawnek wasalt jien il-biża' u l-ansjetà u l-istress illi wkoll kemm aħna nafu x'inhu huma. L-emozzjonijiet huma għalkemm huma font fil-qalb tagħna, fl-ispirtu tagħna, però huma manifesti murija anke fil-ġisem tagħna. Bħal l-emojis li nagħmlu l-ismajli li ieħor ir-rabjat u li ieħor dawk huma kollha espressjonijiet ta' emozzjonijiet. Infatti fil-witch għandna 42 muskolu biex jagħtu l-espressjoni tal-witch. Issa mda, issa nitħa, issa ferħan, issa rrobjot, issa imdejja, etc. etc. Espressjoni toħra fil-ġisem bħalma huma id-dmuħ u l-biki. Interessanti li l-biki nużaw meta nkunu mdejqin ħafna, ma kultant nużaw ukoll meta nkunu ferħanin ħafna, għaw min jibkiex ikun ferħan. Mur ifhem. Id-daħ, id-bissim, it-telqa u lejja, ir-roda jew l-ara, qabel xi eżami jekk tkun eċitat ħafna, telqa, jew il-banda l-oħra sfin, tant inti ferħan li ma tistax toqgħod, you know, tispiċċa tisfen. Jew l-insomnia li ma tistax torqod, huma kollha sintomi fil-ġisem ta' emozzjonijiet li hemm ġo fina. Bibja tgħid li qalb ħinja, qalb ħinja tferraħ il-witch. Mela jiena ferħan fuq ġewwa, allura il-witch jur jesprimi dik il-ferħ. Mbagħad ikompli jgħid mela qalb ħinja tferraħ il-witch, iżda meta titnikket il-qalb jintelaq l-ispirtu, meta tkun tant imdejja li laqqas għandek abtit tqum mis-sodda jew tqum minn bil-qiegħda tant inti mdejja. Però nafu wkoll Bibja tgħidha li l-emozzjonijiet għandhom effett fuq is-saħħa tal-ġisem. Qalb ferħana hi mediċina tajba. U ma nhar side effects din ukoll. Qalb ferħana hi mediċina tajba. Iżda spirtu mnikket inixxef l-għadam. Mhux l-iskop tiegħi li nitkellem fuq l-effett tal-istress fuq is-saħħa tal-qalb u x'naf jien jew il-ħruq tal-istonku taf kien. Imma nafu għajna nifmu għadin illi l-emozzjonijiet għandhom effett anke fuq is-saħħa ta' ġisimna. Semmejt grupp ta' emozzjonijiet tal-ewwel kienu sbieħ, pjaċevoli, nirriduhom tajbin, le? Il-ferħ, l-għenat, u x'naf jien. L-oħrajn bħal mumma dwejja, ir-rabja, n-niket, mumiex emozzjonijiet sbieħ, għanedu mumiex pjaċevoli xejn. Imma fid-dinja li għedin neħxu fija, għara taqblu xmijaj, huma neċessarji u koll. Huma neċessarji u koll. Il-biża, per eżempju, il-fat li kapaċi meta affaċċjat b'ċertu periklu qed tersa qrib ta' sies għal isfel, huwa normali li tibżal li ħares le, huma toddlers li m'għandhom sens ta' biża u jpoġġilhom infushom u jweġġaw għax m'għandhomx is-sens ta' biża. Jew inkella r-rabja quddiem inġustizzja, jiena jekk anke nara xi ħadd qiegħed isawwad kelb, nirrabja ġofi għal ħares, li għal ħares nibqa' ċass f'sitwazzjoni bħal dik. Il-Bibja tgħidilna li hemm waqt li tibki u waqt li titħaq
waqt li tagħmel il-vistu u waqt li tisfen. Dik hija l-ħajja tagħna hija taħlita ħallata ballata ta' emozzjonijiet żbieħ u koroħ tajbin u mżiena. Kultant emozzjonijiet qawwin ħafna u kultant inħossuna inqas emozzjonali inħossuna aktar kalmi. Dik hija r-realtà. Mistoqsija li rrid nagħmel hija din. Nista' jien bħala Kristjan bħala bniedem nikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħi, nista' nikkontrollhom. Iva, u għalla ħares le, imma mhux daqshekk faċli. Mhux daqshekk faċli tikkontrolla, immaġinaw meta tkun f'dadija ta' rabja. Faċli tikkontrolla lilek innifsek, mhux tant, jekk intom bħali meta tgħaddi minn perjodu ta' dwejja, ma tgħidu iva, ħansir ferħan, l-affarijiet mhumiex daqshekk faċli, imma ejja ngħidu din ħaġa li iva nistgħu nikkontrollaw l-emozzjonijiet tagħna. U alla ħares li għax huma forzi potenti ħafna fina, forzi potenti. U bħal kull forza b'saħħitha tista' tintuża għal ġid, għal ħafna ġid imma wkoll tista' tintuża biex tagħmel ħafna ħsara. Bħal m'għandek karozza magna, powerful, hija strument b'saħħtu li jista' jkun ta' ġid għalik biex waslek minn post tal-ieħor, imma jekk ma tikkontrollaħiex dik il-karozza tista' servi biex tkorri inti tweġġa' jew toqtol il ħadd ieħor ukoll. L-emozzjonijiet tagħna huma hekk potenti imma rridu nikkontrollawhom. Mhux qed ngħid li għandna nxejnuhom, mhinix qed ngħid illi għandna ninjorawhom bħalli kieku ma jeżistux. Mhinix qed ngħid li għandna niġħduhom l-emozzjonijiet, imma nirregolawhom skont il-kelma tagħna għal ġid tagħna u għal ġid ta' ħadd ieħor. Huma l-mitlu fin dawk illi m'għandhomx fidi fi Kristu, illi jgħixu ħajjithom u ma jippruvawx jikkontrollaw l-emozzjonijiet tagħhom, li jgħixu skont ix-xewqat ta' ġisimhom mingħajr ebda razna, mingħajr ebda kontroll. Per eżempju, f'Efesin kapitlu 4 vers 19 jgħid qed jitkellem fuq dawk li ma jemnux fi Kristu u billi ma jħossux insensittivi jew inkella bla mistħija, mela diġà qed taraw l-emozzjoni tal-mistħija li inti meta tagħmel xi ħaġa jew beħsiebek tagħmel xi ħaġa ħażina tħoss mistħija, dawn m'għandhomx saru insensittivi. Dawn mela taw jew irħew jew abbandunaw lilhom infushom għal tbaħrit, tgħidli xi tfisser kelma tbaħrit, tbaħrit huma pjaċiri żinja. Abbandunaw lilhom infushom ma tbaħrit, bla kontroll ta' xejn. Il-motto tagħhom huwa if it feels good, do it. If it feels good, do it. Bla ma toqgħod tikkonsidra li bħalissa taf tiġini tajba imma mbagħad għada jew is-sena d-dieħla jew aktar quddiem irrid imħallas il-prezz ta' dak li qed nagħmel issa, għax mhux kull ma jinħass tajjeb issa jaf ikun tajjeb għada, il-konsegwenzi jafu jkunu hemm ukoll. Li aħna m'aħniex hekk, aħna l-mulejja Alla oġbu jagħtina spirtu ta' razna, spirtu li kapaċi nikkontrollaw lilna infusna. Li nagħti ftit eżempji hawnhekk. U waħsbu intom anke waqt li qed ngħidhom, nsemmi erba' eżempji, jekk nistgħux nikkontrollaw dawn l-emozzjonijiet. U jekk ikun xi ħjar għalina nikkontrollawhom jew nħalluhom għarrieħhom. Ok? Dak biżżejjed mistoqsijiet ridkom tagħmlu ġo moħħkom, nistgħu nikkontrollawhom u t-tieni. Ikun aħjar għalina nikkontrollawhom jew ikun qara għalina li ma nintelqu biex nagħmlu daqs skont dawn l-emozzjonijiet. L-ewwel wieħed, ħansemmi wieħed komuni ħafna li kollha nesperjenzaw ta' kuljum
l-ikel u x-xorb. L-ikel u x-xorb. Jatuna pjaċi l-ikel u x-xorb. Iva. U għalla li kabbar il-ħdura għal-bejjem u xejjex biex jinqeda bihom il-bniedem biex joħroġ il-ħobs mill-art u mbit li jagħmel qalb il-bniedem ferħana. Meta qed tixrob dak il-kjanti u qed tittomu tajjeb, irringrazzja l-Alla u Alla li ta' l-abilità li l-bniedem biex jagħmel dak l-inbit biex inti tħoss qalbek ferħana. U żejt biex isebbaħ wiċċu u ħobs biex isaħħaħ qalb il-bniedem, il-ħobs l-inbit. Tomna Alla biex nikluha. Ma fl-istess ħin, għajdu li inti x'jiġri jekk jiena nikol u nixrob bla kontroll ta' xejn. Interessanti fil-wiet bil-proverbi jgħid sib tlasel. Lasel tajjeb le? Helu, tajjeb, sib tlasel, kull minnu kemm jeħtieġ lek. Li ma tixbax u taqilgħu. Jekk tiekol żejjed dar drek, le? Jew ikella jgħidlek la tagħmilix ma dawk li ilegilgu l-imbit jew wikkiela żaqqin għall-ikel. Ġifieri, Alla stess qed jgħidilna jien tajtkom dawn ħwejjeġ tajba, ħuduhom, gawduhom, ifirħu bihom. Illum wara li tirringrazzja lill-Alla għallik li ħadd jkollu f'sinar u qed tieħu gost jkoll dak li kell. Irringrazzja lill-Alla. Ma fl-istess ħin Alla stess jgħidilna ikkontrollaw, nafu x'jiġrik ma tikkontrollawx. Nsemmi biss l-inbit. Traġedji li jiġru, meta bniedem ikun moti għall-inbit u s-sokor u l-ħsara li għamel f'ġismu fil-ħajja personali tiegħu fil-ħajja tal-familja tiegħu l-bqija. Aħjar tikkontrolla l-emozzjoni ta' l-ikel jew le. Żgulli aħjar. Tista' tikkontrolla u żgull li tista'. Alla stess jgħidlek biex tagħmel hekk. It-tieni ħaġa. Hawnhekk għandna issa missier li qiegħed ikellem it-tifel tiegħu. Qed jgħalmu. Qiegħed jagħtih pariri fuq il-ħajja u fost affarijiet oħra jgħidlu hekk. Ħatkun imbirka l-għajn tiegħek. U ifraħ bil-mara ta' żożitek. Mill jidher dan il-missier kien joqgħod ikellem il-missier b'ħafna kliem figurattiv ukoll, b'ħafna tixbiħat. Ħatkun imbirka l-għajn tiegħek jiġifieri il-mara tiegħek. U ifraħ bil-mara ta' żożitek. Ħatkun għalik bħal ċerva maħbuba u għażiela ħelwa. Ħalli sidra jaxqek kulħin. U ħat issaħħar dejjem bimħabbita. Qed jgħidlu isma' ibni, hemm fer, hemm gost, hemm pjaċir fir-relazzjoni tiegħek mal-mara tiegħek. Gawdija. Ma bagħad ikompli jgħidlu immedjatament wara. U ilgħala tintilef ibni. Wara mara adultera u tanna il-ħdan ta' mara oħra. Fl-istess ħin qed jgħidlu hemm pjaċir fir-relazzjoni tiegħek ma' martek. Imma hemm ara li tikkontrolla dawn l-emozzjonijiet sesswali tiegħek u ma tmurx tiġġerra ma' nisa oħra. Għalġit jew għalħażin, għattajjeb jew le, nafu kemm familji tkissru minħabba li r-raġel jew il-mara ma kienx kapaċi tagħmel naqra riedni fl-emozzjonijiet tagħha u spiċċat u jispiċċaw f'diżastri. Oħra, l-emozzjoni tar-rabja. Nistgħu nikkontrollaw ir-rabja. Iva jew le. Meta tkun f'saħra tista' tikkontrolla lilek innifsek. Il-Bibja tgħidilna jekk kara. Għadbu, rrabjaw jiġifieri, imma la tintinbux. Hemm postu ħin li tista' tirrabja. U tirrabja bla ma tidneb. Għadbu imma la tinbux. U kif tindeb? Tidneb fir-rabja, kif? B'żewġ modi. Waħda jgħid tħallix ix-xemx tgħib fuq għadakkom. U mbagħad ikompli jgħid ħajjitwarrab minnkom kull imrar u saħna u għadab u għajjat u kliem ħażin. Għandek żewġ estremi. Għandek dik ir-rabja li inti iżżomm ġo fik, tbaqbaq u tmur torqod wara li kellek xi tajt mar-raġel u mal-mara tiegħek. U tmur u torqod u tipprova tinsa li ġara imma fil-verità tkun għadha hemmhekk. Dak huwa d-dnub. Tħallix ix-xemx tgħib fuq l-għadab tiegħek. Mur, irranġa tlob skuża, irranġa r-relazzjoni.
tħallix dak id-baqbi, għax kun jisu dak id-baqbi li kunem ġol muntanja etna fil-qalb taħħa, fil-żaq taħħa. Ma jidirix minn barra, imma mek iħat. U tafu l-etna xtaħmel minn zmin għal zmin. Vum, tizbroffa. Mbagħad għandek l-aspett ieħor tar-rabja meta tajja u tirrispondi u twieġeb u titkellem u tajt kliem ibes dak l-emozzjoni sħiħa. Il-fatt li l-Bibja tgħidilna għadbu ma la tidinbux hija diġà biżejjed għalina bħala nsara biex nemlu nkunu konvinti li aħna kapaċi nirregolaw ir-rabja tagħna għax Alla stess qed jgħidilna biex nagħmlu. U dak li Alla jgħidilna biex nagħmlu jagħtina l-grazzja tiegħu biex inwet uħ. Tista jifa t-kontrolla r-rabja tijek. T-weġiba helwa t-kalma. Is-saħna. Iżda kelma jibsa t-għajjem il-għada. Kun t-istess t-istaf tkun strumentali biex f-ċirkostanza ta' rabja tkun inti illi id-berret l-affarijiet bl-attitudni tijek bil-mod kif t-wieġeb u t-tkellem l-ura. Ir-raba. Meta xi ħadd jagħmilek xi ħaġa ħażina u jweġġak, tħossok irrabjat ġofik u tħossok imweġġa għal dak li jagħmilek. U tieħu għalik bil-kbir. Tajjeb. U dan jiġi frisk frisk u jgħidlek isma' aħfilli. U inti tgħidu isma' hi, ħadd ma nħossniex tajjeb biex naħfillek ta. Qed nirrabjat għalik, qed nimweġġa. L-ħawa kultant ikonna nagħmlu affarijiet li nagħmluha mhux għax inħossuna tajjeb li qegħdin nagħmluhom. Nagħmluhom għax għandna nagħmluhom. Jien fil-għodu nqum kultant, ikolli ftit noqgħodem fis-sodda, fl-irdoss hekk sħana. Imma nqum. Għax ir-responsabilità tiegħi li nqum. U nibda l-ġurnata ta' xogħol tiegħi. U tant ikun sejjer ħanitlaqa' l-klinik fil-għodu jew wara l-offsinar, marra ngħidilhom ma doffika m'għandix ħabtit immur. Imma mmur. Iżgħa l-ħażu qed nisma' mill-emozzjonijiet tiegħi, u ngħidilhom ma semmura x-xogħol ta' ġillu ma nħossniex tajjeb. U għad mir tiegħek li taħfer meta xi ħaġġi talbek maħfra. Meta tħossok kif tħossok aħfillu. Imma tgħid li ma nkunx ipokrita jekk naħfer meta għadni nħossni rrabjat u għadni nħossni mweġġa. Le ma tkunx ipokrita, tkun sempliċement qed tobdi lil Kristu. Meta qallek biex naħfru lil min jitlobna naħfrulu. Taf meta tkun ipokrita. Jekk tgħidu isma' iwa naħfillek ta' taf kemm qed iħossni tajjeb li qed naħfillek. Le, tgħid isma'. Vera, għadni nħossni r-rabbi, għadna nħossni mweġġa, ma la tlabni maħfra, jiena naħfirlek. U għedek li minnissa nerġan semmi din il-kwistjoni iktar miegħek. Mela, il-mistoqsija li għamilna kienet nistaw nikkontrollaw l-emozjoni tagħna, nispera li nkunu nistaw ngħidu b'konvinzjoni, iva skont il-kelma tagħna, aħna kapaċi nikkontrollaw l-emozjoni tagħna. Anke emozjonijiet qawwijin ħafna. Bħal huwa r-rabja. Immaġinak waqt nofs argument mal-mara jew mar-raġel u qed tgħid u l-pressjoni qiegħda mogħla sema u l-vuċi tiegħek qegħdin jisimgħu n-neighbors ukoll. U f'daqqa waħda iċempel it-telefon u fuq n-naħa l-ogħla tat-telefon hemm Mrs. Scicluna. Hello Mrs. Scicluna, kif inti ħida l-ordu? Mela taf tikkontrollhom l-emozzjoni tiegħek. Fejn triq. Mela m'għandniex nikkontrollaw l-emozzjonijiet tagħna biex inkunu obbidjenti lejn il-kelma tagħna iva ejja nagħmlu hekk. Mistoqsija oħra li ħanagħmel u nirrispondi f'ħin iqsar hija din. Għandna noqogħdu attenti l-mod kif nitkellmu nġibu ruħna ma' xulxin għas-sentimenti jew biex ma nweġġawx is-sentimenti ta' ħadd ieħor x'taħsbu. U żgur li għandna noqogħdu attenti. U żgur li għandna noqogħdu attenti. Palma marriċ li ħadd ieħor iweġġa lili, jiena noqgħod attent li ma weġġax il-ħadd ieħor hux fera. Hemm Alla tagħna fost il-frott tal-ispirtu li jaħdem fina il-paċenzja li
ma jtillekx il-fjus jekk għal kulħaġa ta' xejn, le, ma sabar, paċenzja. Il-ħnina, it-tjieba, il-fedeltà fiż-żwieġ, il-ħlewwa jew il-ġentilezza. Dawn huma kollha virtujiet li għandna nħadnuhom il-ħin kollu fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin, li nkunu ġentili ma' xulxin. Irridu nkunu attenti kif nitkellmu, anke kif twieġeb ittra pereżempju, il-mod kif titkellem, kif tgħid u x'ma tgħidx. Dak li jkun jista' ma jfimx eżatt x'inti tgħid imma l-inqas iħoss illi inti ġenwin fil-imħabba tiegħek. Irrid ngħid però li din noqogħdu naqra attenti minnha wkoll. Fil-waqt li nagħmlu minn kollox biex ma weġġawx il xulxin, hemm momenti illi ikollna weġġaw lil xulxin. Jien ma nieħux gost meta għandi pazjent quddiemi u nagħtiha l-aħbar li bina għandu marda serja. Ma ma nejċ, isma jim ma nistax nweġġaħħal din il-mara. Ma najdilix il-verita, nistax ikun, tittajdela l-verita. Għafol jaħat weġġaħħa. Bibja tajt li juma fidili il-ġrieħi ta' ħabib, innota ta' ħabib li jgħati ġerħek, jgħati weġġak. Imma qed jagħmilek għax iħobbok. Faithful. Għax iridlek il-ġid. Iżda qarrieq għall-bew stal-għadu. L-għadu jista jagħmilek il-ħsara billi juri doppja faċċja miegħek u ta' parsa qed iħobbok meta fil-fatt ma jkunx. Din nara applikazzjoni fl-evanġeliżmu le. Għaliex nistgħu nkunu waqt li qegħdin nitkellmu man-nies jew nikdbu biex nikkomunikaw l-Evanġelju li nkunu tant ħelwin u ġentili li fil-verità nżommu lura milli ngħidulhom il-verità sħiħa. La nsemmu il-fatt li huma mid-dinbin, la nsemmu il-fatt li huma fil-periklu tal-infern, la adaptalla u dali ħwejjeġ ma nsemmu għomx biex ma n-offendu għomx. Ma ħbib, jekk nkun qegħdin nagħmlu hekk, ma nkunux qegħdin inxandru l-Evanġelju, fl-aħħar mill-aħħar ma nkunux qegħdin nkunu verament sensittivi għal bżonnijiet vera ġenwini tagħhom. Noqogħdu attenti. Iva rrid nkunu ġentili ma' xulxin, imma kultant ikun hemm dak il-mument li inti trid tweġġa' lil ħadd ieħor. Però nżid xi ħaġa oħra, mhux biss għandna noqogħdu attenti li ma weġġawx li xulxin, imma għandna nfittxu illi ndewwu l-feriti ta' xulxin, l-ġijat ta' xulxin, nejn li xulxin, meta jiena mnikket, meta jiena mdejja, meta jiena għaddej minn żmien ta' depressjoni, għandna bżonn l-għajnuna ta' xulxin. Bibja tgħidilna firħu ma' min jifraħ u ibku ma' min jibki. U tinkwetawx. Meta taqsam il-ferħ tiegħek ma' ħadd ieħor, mhux se jonqoslok il-ferħ, anzi jirdoppja. Meta taqsam il-ferħ, il-ferħ jiżdied. U meta taqsam in-niket Marija ma' xi ħadd ieħor, in-niket jonqos. Għax qed tixxerjaħ ma' xi ħadd ieħor. So għandna bżonn xulxin. Għandna bżonn xulxin. Għax kultant ngħaddu minn żminijiet ta' emozjonijiet qawwijin, depressanti, ta' tbatija, ta' depression u ta' dwejja kontinwu li titlef anke il-volontà kważi kważi li tgħix. Jew meta mutlek xi ħadd dak il-perjodu ta' niket li tgħaddi minnu, jew ansjetà li tkun għaddej minnha minħabba li d-dinja ta' taħtek ikkrollat. Għandna bżonn l-għajnuna ta' xulxin, il-Bibja tikkmandana biex nerfgħu t-tabijiet ta' xulxin. Fittex l-għajnuna mela jekk inti għaddej minn żmien li waħdek ma tistax tikkopja. Fittex l-għajnuna, fittex l-għajnuna l-ewwel qabel xejn ta' Alla kif jagħmel is-salmista l-ħin kollu jappella lill-Alla fin-niket, fit-tbatijiet tiegħu, fil-konfużjoni li jkun għaddej minnha, ma wkoll għandna bżonn għax hekk għamilna Alla l-għajnuna wieħed tal-ieħor. It-tir tagħna l-aħwa niqafgħu. Huwa li nkunu nixbħu lil Kristu fil-ħsieb, fil-kliem u fl-emejjel tagħna. Imma mhux biss, ejja nixbħu lil Kristu wkoll fl-emozzjonijiet tiegħu. Ejja nuru kompassjoni mal-fqir, mal-marit, mal-imnikket. Ejja nuru kompassjoni ma' poplu fid-dlam, xi ħaġa li għandha timmotivana biex inxandrulhom l-Evanġelju kif għamel Kristu. Ejja wkoll
nuru rabja qoddim l-inġustizzja u l-ipokrezija. Ejja wkoll nitniktu nħossu dwejja minħabba d-nub. Bħalma ħass Kristu fil-Ġetsemani u mhux imħabba d-nub tiegħu, aħna minħabba d-nub tagħna. Ejja nuru wkoll kuraġġ meta affaċċjati mill-biża' sabiex inwettqu rrieda tagħha avolja tkun diffiċli eżatt kif għamel Kristu. U fl-aħħar ħalli ngawdu l-ferħ ta' Kristu. Kemm issa anke meta kultant nifirħu kultant nibku, u wkoll fl-eternità meta Alla jimsaħ kull dema minn għajnejna u l-ferħ tagħna jkun sħiħ. Amen.